Ir-regolatur finanzjarju tal-FIU lesta analiżi fit-tul tal-Bank Pilatus u ppreżenta l-konklużjonijiet tiegħu lill-Pulizija. Dan ifisser li issa l-ballun jinsab f'saqajn il-Pulizija biex janalizzaw din l-analiżi, deskritta bħala waħda dettaljata li analizzat transazzjoni bi transazzjoni tal-bank. Ir-reviżjoni estensiva kienet imnedija kemm mill-MFSA kif ukoll mill-FIU blan li tipprovdi valutazzjoni robusta tal-azzjonijiet tal-bank fi skandlu li ħammar wiċċ Malta fuq livell internazzjonali. L-analiżi mill-MFSA bdiet qabel tresqu akkużi formali mill-Istati Uniti fil-konfront ta' Ali Sadr, akkużat li kiser sanzjonijiet kontra l-Iran fi frar tal-2018. Skont id-Direttur Ġenerali tal-MFSA, Marjen Xikluna, l-analiżi bdiet wara akkużi li l-Bank Pilatus kien involut f'ħasil ta' flus. L-operazzjonijiet tal-bank għadhom is-suġġett ta' mill-inqas żewġ inkjesti maġisterjali, l-ewwel waħda skattat wara li Defni Caruana Galizia allegat li sar proċessar ta' ħlas ta' €1,000,000 mill-mexxejja tal-Azerbajġan lil mara tal-Prim Ministru Joseph Muscat, waqt li l-oħra hi fuq ilment ippreżentat mill-membru parlamentari Simon Busuttil dwar ħlas minn Nexia BT u Brian Tonna lill-Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri. Dan ftit wara li rċieva ħlas minn klijenti Russi li akkwistaw iċ-ċittadinanza Maltija taħt l-IIP.